a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħutijiet u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistgħu naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ħagaj. Fit-tieni sena tas-Sultan Darju, fis-7 xahar, fil-21 tax-xahar, ġiet il-kelma tal-Mulej permezz ta' Ħagaj il-Profeta u qallu: Isa, mur kellem l-Żarubabel bin Sejatil, gvernatur ta' Ġuda, u lil Ġożwe bin Ġehosadak, il-qassis il-kbir, u lil-bqija tal-poplu u għajdulhom: Min għad baqa' foskom li radan it-tempju fil-glorja li kellu qabel? U issa, kif qegħdin tarawh? Fajnejkom, mhux forsi qisu xejn? Imma isbel, oraklu tal-Mulej, qawwi qalbek Ġożwe bin Ġehosadak, il-qassis il-kbir. Qawwi qalbek poplu tal-pajjiż, oraklu tal-Mulej. Aqbdu waħdmu għax jien magħkom, oraklu tal-Mulej tal-Eżerċiti. Il-kelma li bija ntrabat magħkom fi ħruġkom mill-Eġittu u l-Ispirtu tiegħi jibqgħu fuq nofskom, la tibżawx. Għax hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, dalwaqt ftit ieħor biss u jinneżżes is-smewwiet u l-baħar u l-blat u nqalqa l-ġnus kollha u l-ġid kollu tal-popli jiġi kollu hawn u nimla dan it-tempju bil-glorja, jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. Tiegħi il-fidda u tiegħi id-deb, oraklu tal-Mulej tal-Eżerċiti. Il-glorja tal-aħħar ta' dan it-tempju tkun akbar minn ta' qabel, jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti, u f'dan il-post jiena nagħti slim, oraklu tal-Mulej tal-Eżerċiti. Il-kelma tal-Mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, it-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi flimkien, it-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Għamel ħaq miegħi int Mulej u min-nies bla tieba ddefendi l-kawża tiegħi, min-nies qarrieqa u ħżiena eħlisni flimkien, it-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Inti l-ken tiegħi u Alla, għaliex warrabni,
għax għandi ngħix imdejjaq taħt it-takkis tal-għadu. Flimkien it-tama falla u l-għajnuna u l-Alla tiegħi. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni u wasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-rejjex tiegħek. Flimkien it-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. U nidħol ħdejn l-artal ta' Alla, ħdejn Alla ferħ u għena tiegħi u rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. Flimkien it-tama falla u l-għajnuna tiegħi. Bin il-bniedem ġi biex jaqdi u biex jagħtu ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Darba waqt li Ġesu kien qiegħed jitlob waħdu, kien hemm miegħu id-dixxipli tiegħu u staqsihom min jgħidu n-nies li jien. Huma weġbuh u qalulu Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Qalilhom imma intom min tgħidu li jien? Qabeż Pietru qallu inti l-Messija ta' Alla. Imbagħad ikmandhom u qalilhom ħafna biex ma jgħidu lil ħadd b'dan u qalilhom jeħtieġ li bin il-bniedem ibagħti ħafna jiġħduh ix-xjūħ u l-qasisin il-kbar u l-kittieba joqtluh u fit-tielet jum iqum. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Min nies qarrieqa u ħażiena eħlisni. Dan huwa li tlabna fis-salm illum u din hija talba li dejjem għandna nagħmlu lill-mulej li jipproteġġina mill-qerq u mill-ħażen. Fil-fatt, l-Evanġelju Ġesu jitkellem fuq dak li hu riżultat tal-qerq u tal-ħażen u li kien se jgħaddi minnu u li m'għamilx li fġid lin-nies u tant għallem u għamel affarijiet sbieħ jgħid fl-Evanġelju bin il-bniedem se jbagħti ħafna, jiġħduh, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Hija l-istorja ta' dak li għadda minnu Ġesu, imma wkoll ta' kif Alla jibdel il-ħażen tal-bniedem fl-ikbar storja ta' mħabba. Milli ma' qerq nitolbu l-mulej jipproteġina. Mill-qerq li ġanna il-ħażin insejħulu tajjeb u niġġustifikaw lilna nfusna fil-ħażen. Dak ikun qerq jekk aħna flok il-ħażin ngħidulu ħażin u t-tajjeb ngħidu tajjeb, il-ħażin ibdew niġġustifikawh. Jista' jiġrilna li aħna flok narfu il-ħażin u nsejħulu bismu niġġustifikaw lilna nfusna. Pereżempju, tkun qed tisraq, tieħu flus ħadd ieħor, forsi minn taħt, minn fejn ma jidhirx, jew tamministra ħażin il-flus li mhumiex tiegħek, u r-raġunament tiegħek ikun mhux min jagħmel ar minni. Daqshekk x'fiha. Dak hu qerq, dak hu meta aħna nistgħu nitqarqu, meta naħsbu illi aħna il-ħażin jista' jkun għalina tajjeb għax ħadd ieħor qed jagħmel għar. U jista' jiġrilna li nitqarqu b'dal mod. Milli ma' qerq nitolbu l-mulej jipproteġina. Mill-qerq li ġanna naħsbu li
li titkellem ħażin u vulgari huwa stil ta' ħajja aċċettabbli. Toltok din kemm daħal aktar u aktar diskors baxx. Iżu qed jaħseb li qed jagħmel opra li jiggustawh għax jitkellem baxx u b'mod vulgari. Inkunu mqarqa jekk naħsbu hekk. Il-vulgarità x'turi? Turi li ġewwa imnawwar. Għaliex kif qal Ġesu dal-kliem tiegħu mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. U għalhekk jekk ġewwa ikun maħmuġ, barra mbagħad joħroġ kliem li hu maħmuġ. Mill-maqer nitolbu l-Mulej jipproteġina. Mill-qer li iġanna ninsew il-valuri li Ġesu għallimna bil-mod kif nittrattaw lil xulxin. Flok b'rispett u mħabba inkasbru u ninsulentaw lil xulxin. U pereżempju, nsemmi eżempju komuni dan il-medja soċjali. Kemm tara hemmhekk flok espressjoni ta' femmijiet. Jiena jidher li hekk magħmula b'mod għaqli u bil-galbu tajjir u insulti lil ħaddieħor. Pereżempju, issejjaħ lil ħaddieħor żibel jew imbarazz tas-soċjetà. Jista' jkun dan ħaddieħor li qed issejjaħlu hekk huwa bniedem jew qassis jew isqof ukoll. Din mhix immaġinazzjoni, din hija realtà sfortunatament, jiġifieri tara quddiem wiċċek jeżistu. U xi tkun din? Meta jkun hemm kliem bħal dan u riżultat ta' mibeda. Ġewwa hemm il-mibeda. Il-mibeda kultant istigata, kun hemm min jawi wkoll, imma frott tal-mibeda. Li tgħid li din hi parti mill-avvanz kulturali tagħna, turi illi l-kultura teħtieġ tas-sew tiġdid kbir. M'għandniex aħna nitkellmu b'dal mod fuq ħadd jew ninsulentaw lil ħaddieħor b'dal mod qatt. Illum narfu aktar u aktar kemm jeħtieġ li nitolbu biex il-Mulej jipproteġġina mill-qerq u mill-ħażen. U biex jgħinna ħalli l-atteġġjament tagħna ikun kif għallimna hu, jiġifieri fejn hemm il-mibeda aħna nwieġbu bl-imħabba. Fejn hemm l-insulti aħna nwieġbu bi kliem ġentili. Fejn hemm id-diviżjoni aħna nwieġbu b'ħidma għal paċi. U dan li jurina Ġesu meta jsemmi fl-Evanġelju mixiex kellu jgħaddi u fl-istess sentenza li jsemmi id-tbatija, il-passjoni, iċ-ċaħda minn diversi nies, il-mewt imma mbagħad jgħid il-qawmien. Għaliex ir-rebħa, il-qawmien ifisser ir-rebħa tat-tajjeb fuq il-ħażin, tal-ħajja fuq il-mewt, tal-imħabba fuq il-mibeda. Nitolbu lill-Mulej illum biex jippurifikana dejjem, jipproteġina minn kull qerq u ħażen u jgħinna ngħixu tassew il-valuri li għallimna hu u il-messaġġ li joħroġ b'mod hekk ċar mir-rebħa tiegħu fuq il-mewt permezz tal-qawmien tiegħu. Resqu it-talbiet tagħna lil Alla din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa nitolbu għall-Knisja biex tkompli twassal l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
nitolbu biex aħna fil-ħajja tagħna nkunu protetti minnek minn kull u ħażen nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu tatina l-grazzi li aħna nkunu xhieda tal-qawmin tiegħek li jfisser ir-rebħa tal-ħajja fuq il-mewt tal-imħabba fuq il-mibeda nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm dawk f'Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied u għal dawk kollu li huma vittmi tal-mibeda, tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjeta tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għall-istudenti u l-edukaturi li bdew sena skolastika ġdida mulej għatihom għajnuna kun magħhom matul din is-sena ħalli tkun tassew tiswilhom taġid tal-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed tagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem mi tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. B'fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek, Ożanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' quddusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem
id-dem li xxeret għalikom u għarbet min kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xi oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Bittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha, li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sakrament imqaddes, fit-tiba tiegħek agħtina dejjem lajnuna biex bis-seħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Charles Scicluna daqt jinsab għal bejgħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li kell jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Nofru dan ir-Rużarju llum talba lil Madonna biex dejjem tipproteġina mill-qerq u mill-ħażen. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna sma' t-talb tagħna għina waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. U dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak itwelet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerewih kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerewih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija mulejmija
Nbirek inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju ta' tbattija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missilna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misterju ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri saltnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murim miegħek iberk inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tarbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dubitna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tarbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dubitna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frat imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħillisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parerit tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Ammara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Ammara ta' kull tieba. Itlob għalina. Guarda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddijatijek mulejana nitolbuk. Li ngħaddu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtejja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-ibnu fik Marija qiegħda fil-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqaddes Giuseppe ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeolata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallitina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek jitlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.